Statistika tal-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat ikkonfermat li fil-tieni nofs tas-sena l-oħra pajjiżna mara l-ebda żieda fil-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl. Il-Eurostat innota li l-prezzijiet tal-enerġija għolgħu fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea ħlief Malta u fl-Olanda. Il-prezzijiet tal-enerġija baqgħu stabbli hekk kif il-Gvern Malti is-sena l-oħra u din is-sena investa biljun euro sabiex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil stabbli fi żmien ta' kriżi tal-enerġija kawża tal-gwerra fl-Ukrajna. Dawn iċ-ċifri juru li fit-tieni nofs tas-sena l-oħra il-prezzijiet tal-elettriku għal familji fl-Unjoni Ewropea komplew juru żieda qawwija meta mqabbel mal-istess perjodu fl-2021. Il-prezzijiet tal-elettriku fl-Unjoni Ewropea żdiedu minn 23 euro u 50 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt fis-siegħa għal 28 euro u 40 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt fis-siegħa għal 28 euro u 40 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt fis-siegħa. Dan ifisser li f'perjodu ta' sena il-prezzijiet tal-enerġija fl-Unjoni Ewropea żdiedu bi kważi 5 euro għal kull 100 kilowatt fis-siegħa. Il-Eurostat qal li dawn huma l-ogħla prezzijiet tal-elettriku li qatt ġew irreġistrati. F'din l-istatistika ħareġ ukoll li pajjiżna għandu t-tielet l-orħos prezzijiet tal-elettriku għal familji minn fost is-27 pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Dan hekk kif fit-tieni kwart tas-sena l-oħra l-orħos kontijiet tad-dawl fl-Unjoni Ewropea ġew irreġistrati fl-Ungerija, fil-Bulgarija u f'Malta u wasmat li pajjiżna għandu rata 12 euro u 80 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt fis-siegħa filwaqt li l-ogħla kontijiet tad-dawl fl-Unjoni Ewropea ġew irreġistrati fid-Danimarka, fil-Belġju u fl-Irlanda. Minn din l-istatistika ħareġ ukoll li l-kontijiet tad-dawl fl-Ewropa kienu ferm ogħla is-sena l-oħra milli kienu fl-2008 u fl-2009 meta Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi olla l-kontijiet tad-dawl. Dan hekk kif il-prezzijiet tal-elettriku fl-Ewropa fl-2008 kienu jammontaw għal 16 euro għal kull kilowatt fis-siegħa, waqt li l-prezzijiet tal-elettriku is-sena l-oħra fl-Ewropa kienu jgħoddu għal 28 euro u 40 ċenteżmu għal kull 100 kilowatt fis-siegħa. Din tfisser żieda 12 euro u 40 ċenteżmu u turi li l-kriżi tal-2008 ma kienx b'saħħitha daqs il-kriżi tal-enerġija ta' bħalissa. Waqt li Gvern Laburista irid ikompli jsostni l-familji u n-negozji bis-sussidju fil-prezzijiet tal-enerġija, il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech tenna li din l-għajnuna għandha tieqaf. Bernard Grech qal li l-għajnuna fl-enerġija mhix sostenibbli, taqblu miegħu? Bernard Grech kellu raġun. Għaliex mhux Bernard Grech qed jgħidha? Bernard Grech qala. Ma qed jgħidu għall-istituzzjonijiet internazzjonali. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-elettriku u l-fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd.